Il-Bank Ċentrali ta' Malta ser ikun qed jintroduċi regolamenti ġodda dwar l-użu ta' ċekkijiet u bank drafts biex jassiguraw is-sigurtà tal-istituzzjonijiet u l-klijenti li jagħmlu użu minn dawn il-faċilitajiet. Dawn ir-regolamenti mistennija jidħlu fis-seħħ mill-ewwel ta' Jannar li ġej. L-għan ewlieni tagħhom se jkun biex jaraw li jitnaqqas ir-riskju ta' ħassil ta' flus. Id-direttiva nħarġet taħt il-mandat tal-Bank Ċentrali skont lat dwar il-Bank Ċentrali ta' Malta li jorbot lill-istituzzjonijiet finanzjarji u ta' kreditu f'Malta. Il-mira ewlenija tar-regolamenti li jiġi żgurat li ċ-ċekk isir strument ta' pagament mhux trasferibbli minn min iħallas għal benefiċjarju. Ir-regolament jillimita wkoll l-użu ta' ċekkijiet li ma jistgħux jissarfu qabel id-data speċifikata, filwaqt li jagħti mandat lil banek biex jirtiraw is-servizzi tagħhom għal nies li reputament joħorġu ċekkijiet li ma jistgħux jiġu onorati mill-bank tagħhom. NetNews kellem ma' Giannella Zoppardi, Senior Officer fil-Bank Ċentrali, fejn spjegatilna aħjar uħud minn dawn ir-regolamenti l-ġodda. Ċekkijiet ta' ammonti inqas minn 20 euro mhux ħajibqgħu jiġu aċċettati mill-banek. Jiġifieri għal dawn l-ammonti żgħar ta' ċekkijiet il-persuni min ikun qed joħroġ iċ-ċekk ikun jista' juża pagamenti oħra alternattivi. Regola oħra hija fuq il-5,000 il-massimu ta' 5,000. Bażikament ċekkijiet li huma iżjed minn 5,000 bħala valur ħajkunu qed jiġi il-bank huwa obbligat li jiddepożithom mhux jisarraf dak iċ-ċekk. Il-Bank Ċentrali jista' joħroġ penali kemm fuq l-istituzzjonijiet bankarji kif ukoll penali fuq individwali u kumpaniji li joħorġu iċ-ċekkijiet. Dawk li jiksru r-regolamenti huma soġġetti għal multi sa 200 euro għal kull kontravenzjoni. Dan it-tibdil qed ikun meqjus bħala wieħed pożittiv hekk kif mistenni jbiddel ix-xenarju tal-pagamenti tal-pajjiż u jiżgura bidla ulterjuri għal mod iktar effiċjenti ta' pagament.